L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Int mulej missierna, ismek il-feddej tagħna minn dejjem. Għaliex mulej iġġenna nwarbu minn triqatek u twebsilna qalbna biex ma nibżgħux minnek. Erġa' lura minħabba l-qaddejja tiegħek, it-trubijiet li huma wirtek. Mhux li kont iċċarra tismewit u tinżel minn hemm u jiteżżu l-muntanji quddiemek meta int tagħmel eġubijiet li ma konniex nistennew. U sa mill-qedem qatt ma smajna bihom. Widna qatt ma semet, għajn qatt ma rat Alla bħalek. Alla li jħabbrek għal min jittama fih. Int tilqa lil min jagħmel is-sewwa bil-ferħ lil dawk li jiftakru fit-triqatek. Ara, int kont madda palina u aħna dnibna. Domna fid-dnubna u kont rik omna għal ħafna żmien. Tniġġisna l-kol kemm aħna, bħal ċaruta maħmuġa l-aħjar emejjel tagħna. Bħal werqa l-kol dbilna u ħżunitna bħal rieħ ġarrewna. Ħadd ma hawn li ssejjaħ ismek, li jitħarrek biex iżomm miegħek, għax int ħbejt wiċċek minna u rħejtna f'idejn ħażunitna. Madana kollu mulej, int missierna. Aħna it-tafal u int il-fuħħari. Aħna l-koll emili dejk. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Oraj ta' Iżrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini jiddi. Qajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġejja Alla tal-eżerċti. Ħares mis-sema u ara u żur il-din id-dilja. Ħossib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-lemintek, fuq il-bniedem li int saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu l-Korintin. Ħuti, grazzja u sliem mingħand Alla missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Jiena nizziħħar dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom, lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk, mintom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bla-ħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kemtu. Minnu kontum sejħin biex tieħtlu fix-xirka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu? Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kunu għajnejkom miftuħa, isru, għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Jiġri bħal meta bniedem ikun siefer u telaq mid-dar, jħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu kull wieħed fuq xogħlu u lil tal-bieb jordnalu biex jibqa' jisar. Mela isru, għax ma tafux meta jiġi s-sit id-dar, jekk hux filgħaxija, jew f'nofs il-lejl, jew x'inhi dan is-serduq, jew nkella mas-sebħ, li ma jmurx jiġi Alla-rrieda u jsibkom reqdin. U dak li qiegħed ngħid lilkom,
qiegħed ngħidu għal kulħadd. Isru. Il-kelma tal-Mulej.